Illum 25 ta' Diċembru jum il-milied, Sidna Ġesu Tarbija isir bniedem bħalna. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna ġewwa l-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. B'mod speċjali llum nitolbu lil Alla jagħtina rrieda sħiħa li nħallu lil Ġesu jitwieled f'qalbna u nħalluh jimmarka ħajjitna mhux biss illum, iżda tul is-sena kollha.
Bl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Aħna nifirħu din il-festa qaddisa tal-miliet, nawguraw li xulxin il-miliet it-tajjeb, jew nitolbu lil Mulej iberikna bil-miġja tiegħu fostna, ikun għalina Ġesu Salvatur, ikun għalina Ejmannuel Alla magħna. Ħuti b'umiltà u b'realiżmu jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri tal-fidwa. Nistqallalla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-ħemil u bil-ħallejt mirjieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
li tolbu. U Alla b'mod tal-aġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u baċek b'akbar ġeddittu wara li waqa'. Għamel nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sijon, Alla tiegħek isaltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek ollew leħinhom, il-koll flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw b'għajnejhom lil mulej rieġa lura f'Sijon. Intom, ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-koll bil-ferħ, għax farraġ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej.
Bidu tal-ittra lill-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. Hu li ben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-għoli ta' smewwiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti ibni jiena llum nissiltek, jew jiena nkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad hu jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bidu tal-Evangelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla, kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixed għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixed għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru li Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu. Il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu il-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuqu meta għajjat u qal: Dan hu li għalih għedtilkom,
Jiġi wieħed warajja imma huwa aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma rrafulna li ben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Il-kelma tal-Mulej. Il-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Dan il-miliet qaddis nixtieq noffri riflessjoni ċkejkna, ispirata minn dawn il-kelmiet tal-ewwel kliem mill-Vanġelu ta' San Ġwan, dakla li aħna nsejħulu il-prologu ta' San Ġwan. It-talba tiegħi hija li anke illum fis-soċjetà tagħna, fl-Ewropa għażiża tagħna, fid-dinja, il-ħajja tkun id-dawl tal-bnedmin. Il-ħajja hija tama, il-ħajja hija don, il-ħajja li għal kull wieħed waħda minna hija avventura li tibda fit-tnissil u tispiċċa mal-mewt naturali tagħna. Il-ħajja fuq din l-art, imma d-destin tagħna huwa l-ħajja ta' dejjem. Jalla din il-ħajja li għandha bidu fi żmien imma hija msejħa biex ma tintemm qatt, tkun id-dawl tal-qalb tagħna. Tkun hi li ddawwal il-ħsibijiet, il-pjanijiet, il-liġijiet, il-politika tagħna. Jibbedendi minn kull wieħed waħda minna. Imma l-appell li nagħmel u t-talba li nagħmel illum f'dan il-jum solenni hija li qatt ma tkun il-mewt li tmexxina jew ix-xenqa tal-mewt, imma l-ħajja. U li l-ħajja tkun id-dawl tal-qalb tagħna ta' kull wieħed waħda minna. Għax il-ħajja hija dawl jiddi fid-dlam. U dlam jgħid il-Mulej ma jelibx il-ħajja, ma jelibx id-dawl. Aħna nibku nolfqu quddiem tant violenza fil-gwerer, tant vittmi innoċenti. Sa mit-nissil sa tmiem il-mewt. Ejjew nagħmlu qatt ta' fidi u ta' tama. F'din il-kelma għażiża, il-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Dawl jiddi fid-dlam. Il-Mulej huwa dak li jixed fuq din ir-rebħa kbira tal-ħajja fuq il-mewt. Id-dinja ma għarfitux, niesu ma laqgħux. Aħna x'se nagħmlu? L-istedina ta' dan il-miliet
huwa li nilqgħu il-sid il-ħajja u li twielet tarbija fostna biex ikun magħna Ejmannuel. Ejjew nitolbu wkoll lis-soċjetà tagħna tibqa' tgħoss id-don tal-ħajja, il-barka tal-ulijiet, il-barka tal-anzjanità. U anke meta il-ħajja titqal u forsi l-aħħar jiem jitwalu u jsiru toqol. Ejjew qatt ma ninsew id-dinjità ta' kull nifs li nieħdu, ta' kull nifs li jieħdu l-eżistana. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kollox bih sar, din it-tarbija hija liben ta' Alla magħmul bniedem u din il-kelma ċara li ħabbar Ġwanni. Kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. Jalla aħna dal-miliet nixxenqu biex ikonna l-ħajja fil-milja tagħha, il-ħajja f'Ġesu. I greet our guests who do not speak Maltese. I would like to share with you a little reflection inspired by this beautiful sentence from the first words of the Gospel of John. The life was the light of mankind. And my prayer is that life, the gospel of life, a culture of life that respects life from the very beginning, from conception, through the very end and in eternity, this culture of life become the light that guides policy and our hearts. As we welcome the baby of Bethlehem, let us pray that where there is death in our world through violence, war, hatred, a culture of life may flourish. May the Lord of life this Christmas bring us to the knowledge that where there is life, there is true light. Illum fil-kredu meta nfakru li liben Alla sar bniedem ninżlu għarkubtejna biex naduraw dan il-misteru ta' mħabba. Today at the Creed, when we remember the mystery of the Incarnation, the birth of the Lord through Mary, we stop to adore the mystery that we celebrate today. Jina nemmen falla wieħed il-mistier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbuha lina baħta ta' Ponzju Pilatu miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju rresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej fġieħ il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni ta' twelid ta' ibnu bħala bniedem. Għal-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà nitolbu. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjima nitolbu. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel jew li huma maħqurin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħala aħwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqaw lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Ġuseppi u r-Raja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lejdin l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrab tal-kollox il-korla tiegħek minn fuqna. U rġajt ħabbibtna miegħek. U bija wkoll aħna natuk ima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh. Rajnih fostna bħala bniedem. Fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. U bnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf. Iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu. Irreġġana lura mit-triq tat-telfin u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes. U tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintlu ix-xemx, sanżula, issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi radlek il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamil li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martju glorjużi tiegħek, ma' San Pawl missierna u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. ħenna l-ħutna mejtin. Amen. Nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fil-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba talb u x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin, għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Bi Kristu sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiebol ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għart l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li taħxu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeha.
nitolbu. Għamel u Alla ħanin li s-Salvatur tad-dinja imwielet illum bħalma għamilna u liet tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Kulli għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kif tafu l-dussija tiegħu l-Papa Franġisku l-bieraħ inawgura l-ġublew tal-2025. Aħna nagħmlu l-istess bħad-djoċeżijiet kollha tad-dinja nhar il-Ħadd li ġej, 29 ta' Diċembru. Nibdew fil-5 ta' nofsinhar pellegrinaġġ mill-grotta Għażiża u Qaddisa ta' San Pawl ir-Rabat u nimxu lejn dan il-katedral. Nistidninkom biex kull min jista' jipparteċipa fil-ftuħ tal-ġublew. Yesterday, Pope Francis inaugurated the Holy Year, the Jubilee Year 2025. We will do the same together with all the dioceses around the world next Sunday, 29th of December. At 5 p.m. we will start a pilgrimage from the holy and sacred grotto of St. Paul in Rabat to this cathedral. I invite everybody who can make it to join us. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbaxxu rasna għall-barka ta' Alla. Alla tiba platar bl-inkarnazzjoni ta' Ibnu keċċa d-lamijiet tad-dinja u bitwelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum qaddis. Ikeċċi minnkom id-lamijiet tal-ħażen u jimlaqlukom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-feħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna. Ifawwal lilkom ukoll bilena u jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' Ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema. Jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rida tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-Miliet it-Tajjeb, a very happy Christmas. For
Grazzi tal-li naqattu u ċċelebrajtu magħna dan il-jum qaddis. O Ġesu, f'dan il-jum ta' twelid tiegħek, nitolbuk iġġeddilna qalbna bimħabba lejn daw kollha li tlaqqana magħhom biex inkunu ta' servizz għalihom waqt li ma nifqux inroddulek ħajr tal-li inti Alla li sirt bniedem sabiex tagħmar fostna. Nagħlqu billi nfakrukom li fadal biss 4 ijiem għal ftuħ tal-ġublew tat-tama li se jiġi ċelebrat pellegrinaġġ mill-Knisja Arċipretali tar-Rabat sal-Katidral tal-Imdina. Aktar tarif jinkiseb minn fuq is-sit jublew.mt. Grazzi tal-li naqattu magħna. Nawguralkom il-Miliet it-tajjeb.